It-tnaqqis tal-vetturi mill-qalba tal-irħula u l-problema enormi ta' traffiku. Din waħda mit-temi li l-poplu Malti Wawċi jinsab konxju dwarha kif is-sensazzjoni fit-turuq tal-pajjiż fl-aħħar 10 snin spiċċat waħda soffokanti f'ambjent ta' ansjeta u frustrazzjoni. Iż-żieda qawwija fil-popolazzjoni xprunata minn mudell ekonomiku mbuttat mill-gvern wassal għal tniġġis qawwi fl-arja, konġestjoni ta' traffiku kostanti mhux biss madwar l-irħura u l-ibliet, iżda anke fiċ-ċentru tagħhom u bi problemi fost oħrajn ta' parkeġġ. Ftit qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 il-Gvern ta' qabela b'ħafna pompi kien għamel tinda fi Pjazza Tritoni jiftaħar bil-pjan tal-metro. Trasport tal-massa u sistema illi fil-verità hija bżonn juża l-Gżejjer Maltin, tinda illi ġiet tiswa lill-poplu Malti Wawċi madwar 400,000 euro. Madankollu, wara l-ħafna wedi u mijiet ta' eluf ta' euro sparpaljati minn but il-poplu, Robert Abela u l-pija tal-kabinet ċeħtu għal kollox mal-ġemp l-ipotezi li pajjiżna fi żmien li ġej jista' jibda jħobb serjetà din il-proposta. Matul il-jum tal-ħamis, il-Labor għamel diskussjoni fil-Maluq il-Fgura bil-preżenza tal-mexxej laburista Robert Abela fejn intqal li jeħtieġ li ssir tisbieħ tal-lokalitajiet. Il-ħolqien ta' aktar żoni pedonali, inċentivi għat trasport pubbliku u tnaqqis tal-karozzi mill-qalba tal-irħula u l-ibliet. Ironikament, dan jasal ftit tal-jiem biss wara illi, kontra r-rieda tar-residenti u tal-Kunsill Lokali tal-Imsejda, il-Gvern se jkun qiegħed jibni flyover eżatt fil-qalba ta' din il-lokalità floli ta' Tlet Solari. Apparti minn hekk, bost esperti qed jisqu illi minkejja li trasport pubbliku f'pajjiżna huwa b'xejn, xorta waħda jidher li mhux qiegħed jagħti l-frott mixtieq għas-sempliċi raġuni li xorta waħda il-karozzi tal-linja qed jeħlu huma stess fil-konġestjoni ta' traffiku. Fl-aħħar ġimgħat ħarġet bl-aktar moċċar il-qasma u l-inkongruenza li hemm bejn il-Ministru ta' Traffiku Chris Bonnet u l-istess Prim Ministru Robert Abela e kif, skont il-Ministru, jeħtieġ li jittieħdu deċiżjonijiet ibsin biex isir xi ħaġa filwaqt li skont Abela u ma jemminx f'dan il-metodu. Illi niddiżinċentiva billi nintroduċu piżijiet ġodda mhix il-politika li tant nemmen fiha. Francesco Catania, Net News.